l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-mara għandna niċċelebrawha kuljum u mhux biss f'jum il-mara. Għalkemm il-mara f'pajjiżna mxiet ferm il-qudiem tul dawn l-aħħar snin, irridu naħdmu ta' kuljum għal soċjetà iżjed inklusiva. Dan kien il-messaġġ li tat Dr. Lidja Bela fl-eluq l-ewwel edizzjoni mill-inizjattiva msejħa Mara li xarilu xprunat il-ħsieb li n-nisa kollha f'pajjiżna jiġu rikonoxxuti għas-sem tagħhom fis-soċjetà. Fil-preżenza ta' bosta sindki nisa li ġew rikonoxxuti u għad ta' mistiedna oħrajn f'Villa Franzija, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet li din iċ-ċelebrazzjoni ixida ta' rwol importanti li għandha il-mara f'pajjiżna. Ispjegat ukoll kif iridu nisqu aktar fuq l-importanza tal-indipendenza tal-mara. Preċiżament xahar qabel dan il-jum Dr. Bela kienet nedita l-ewwel darba Premju Mara 2023-2024, premju li jirrikonoxxi mara minn kull lokalità f'pajjiżna. Fost dawk li ġew rikonoxxuti waqt din iċ-ċerimonja il-premju ngħata lin-nisa minn kull faxxa tas-soċjetà. Minn żagħżugħa li tilfet lil xi ħadd għażiża liha u ħasbet kif taqqat iżjed il-komunità li tgħix fiha, għall-infermiera li baqgħet tagħti kontribut anke wara li spiċċat mid-dinja tax-xogħol. Minn mara nieqsa mid-dawl li minkejja l-isfidi tagħha tgħin lill-oħta f'dak li meħtieġ, għal-omm li tilfet l-unika wil tagħha u baqgħet involuta fil-volontarjat. F'din l-attività Dr. Bela kellha l-opportunità tiltaqa' ma' dawn in-nisa u tisma' l-istejjer ta' suċċess tagħhom fil-waqt li kien mument ta' ċelebrazzjoni għal kisbiet uniċi li wettqu n-nisa. Kuntenta ħafna. Jiena nħobb inżur ħafna lill-anzjani, lit-tmalqtates ukoll. U għandi nieħu ħsieb il-page Made in Kalkara li hija xi ħaġa li tiġbor il-komunità kollha flimkien. Dan il-premju għalija kien sorpriża wara 25 sena, kważi 25 sena fil-pulizija li ġejt rikonoxxuta b'dan il-premju. Hija ferħa sabiħ, hija ġett sabiħ ħafna. Inħeġġeġ il dawk in-nies li hemm barra dawk in-nisa speċjalment jiena fil-pulizija iż-żewġ ta' kelli tifel għandi familja u nħeġġeġ il dawk in-nisa kollha barra speċjalment dawk li għadhom żgħar li l-futur tagħhom minħobb is-servizz għandu futur fil-korp tal-pulizija. L-attività rat is-sem taż-żewġ segretarji parlamentari Elisin Zerafa Ċivelli u Rebecca Buttigieg.